Waqt attività politika bit-tema Malta f'qalbna fit-Teatru Orfeo fil-Gżira, il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem dwar l-importanza li l-politika tagħti każ ukoll suġġetti importanti bħall-isports u l-kultura. Semma proposta li bħal kif l-Ewropa kull sena tagħżel il-Belt Kapitali Ewropea, kull sena jkollna belt jew raħal kulturali f'pajjiżna. Jkun hemm a bidding process, jkun hemm proċess miftuħ fejn inti l-Kunsill Lokali jgħid isma' jien jekk ningħata dawn il-fondi matul din is-sena ħanagħmel dawn l-inizjattivi kulturali fil-Gżira, fil-madwar, tkun il-ħabbi jkun il-lokal fejn jirbaħ dak il-proċess u tagħti ċans lill-artisti biex jidħlu fil-komunità. Għalli din hija xi ħaġa li se tagħti inċentiv kbir għar-rinaxximent tal-kultura f'pajjiżna. Dr. Muscat qal li huwa kuntent bil-manifest ġenerali tal-Partit Laburista għal-lokalitajiet. Saħaq li l-manifest huwa ġabra ta' punti li jgħoddu għal-lokalitajiet kollha. L-aktar priorità ovvja minnhom kollha hija l-indafa. Għalli din hija kwestjoni ta' dixxilpina u dover ċiviku fil-waqt li imbagħad hemm bżonn ta' sistema ta' ġbir ta' skart u tindif iżjed organizzati. Il-problema tan-nuqqas ta' parkeġġ fil-lokalitajiet ukoll ser tkun qed tiġi indirizzata kif imħabbar mill-Gvern fil-budget. Nemmnu li jkollna sitwazzjoni fejn jkollna parkings taħt l-art fuq nagħmlu ġonna, spazji miftuħa fejn in-nies jistgħu jirrikreaw ruhom u li tista' ssir dawn l-inizjattivi permezz ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat. Dr. Muscat kellem ukoll dwar it-tħassib li għandhom residenti f'postijiet bħal Marsa u l-Ħamrun minħabba l-atteġġjament irresponsabbli ta' numru ta' persuni fl-akwati. Qal li l-Gvern jaf bihom u diġà permezz tal-forzi tal-ordni ir-reati qed jitnaqsu. Spjega kif waħda mill-proposti tal-Partit Laburista hija li jsir proġett pilota li jintroduċi sistema ta' kameras fejn hija sistema sabiex tkun taf x'ġara fit-toroq wara li jkun twettaq reat. Dan fil-waqt li s-sistema tirrispetta b'mod sħiħ il-privatezza ta' kulħadd. Wara li iktar kmieni ġie mħabbar li se jkunu investiti 60 miljun euro sabiex issa jkollna 1700 residenza ġdida ta' housing soċjali, il-Prim Ministru saħaq li l-housing soċjali qiegħed hemmhekk sabiex jingħata lil min vera għandu bżonn. Il-Prim Ministru qal li għal dawn l-1700 post ġdid, il-Gvern se jara li meta jasal iż-żmien li l-persuna li tkun qed tużomm tmut, il-post se jmur għand xi ħadd ieħor li għandu bżonn u mhux jitgħaddant l-eredi. Din is-sistema se tkun qed tapplika fuq l-1700 post ġdid biss. Jien ma nippretendix li 20 sena oħra it-tabiba u l-avukat jirtu l-post illi huwa tal-housing soċjali. Jien nippretendi illi dak il-post la darba jasal iż-żmien li tmut ommhom, itmur għand persuna oħra li tkun fil-bżonn. Qal li ma nistgħux inħallu lil dak li jkun jitabba iżjed milli jiflaħ u dik l-għajnuna li tkun tajthom biex jixtru post tiġi pis li tħallihom ta' fuqhom senduqhom. Qal li l-Gvern se jkun qed jgħin lil min għandu bżonn ftit għajnuna fil-waqt li wkoll jgħin lil dawk li finanzjarjament ma jifilħux li jkollhom il-post tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.